out is bisello. Għadni ġej mit-training. Middera tħarġu xi siġra u kol għax għandek il-ħaxixa u ma wiċċek. Propjament, is-siġra daħlet fija, is-siġra daħlet fija. Is-siġra daħlet fejk? Almenu għajtlek skużani jekk daħlet fik is-siġra. Ma tarax. Jiena tilla sorry. Inta tilla sorry, almenu għattilla sorry. U għedġajt? Aktar tard, ħarġa mmur training ieħor. Tajjeb, iktar tard? Din id-darba ħantil minn taslima sa marsom xejn. Daqsxej twila jisa di? Dażgur, issa din qed tkun l-itwal waħda. Imma allura l-itwal waħda se tħallija għal tard filgħaxija? U jekk naqa' niġi l-baħar. U ma nsibukx fid-dlam, aħjar tħallija l-filgħodu. Kmini? Minix ħanaqata? Tiet darba żgur minix ħanaqa? Kif taf? Kif ċert jiġifieri li mista' taf? X'issa tgħid kemm qed intirsew? Żgur qed tirsew, imma ifhimni. Inti għadek kifat li ħarġitlek siġra fin-nofs. Imma issa fuq il-baħar ma tistax taħroġ li siġra. Le, sewa jittajt veru, fuq il-baħar ma tistax toħroġ l-oksiġra, però kieku jiena nħalli għal-kmini fil-ħodu. Għax jekk forsi ma nafx jien, ma nsibukx fid-dlam. Għax nibża li x-xemx tiġi fajnija, u tammixni. Ma nafx irdu naħsbu għana qradi. Ok, fil-kas, nara kif ħanamil. Iħuna, għandu jadija, waaah! Fidejk, mela. Nilbas dottori ta' x-xemx. Joħroġ b'kull waħda, ma nafx minn fejn iġibhom. Ara daqsxej bis-bisellu bin-nuċċali tax-xemx. Bin-nuċċali tax-xemx, ara kif jista' jkun ikollok għasfur itir bin-nuċċali tax-xemx. Bixisu! Jivvintom! Bixisu! Għajdli! Nafx innu waħda jkun! Le, ta' ma rajtux! Waħda di! Kif ħallam biex infittxu? Ejwa x'ċara beri dal-ajjat kollu hi? Pellegri! Beri! Ma kif ma ħatawni? Aw jiena! Tista' tgħidli x'ġara? Tista' nitla' fuq il-bejt! Issa nitla' fuq il-bejt! Għalfejn? Għax issa ġew sħabna hawnhekk biex isimgħu l-istorja, allura ħanitla' fuq il-bejt! Mela ma jkollna nħalluh! Il-bin? Bis-bisellu wieħed ma jew jew tat-television! Reġa' għal xi jagħtlu biex ma jtirx dal-ħin! Uffa! X'hom għamlu? Ibat il-leri u forsi jara kif jirnexxilu iħollu minn ġol wajer? Okej, ġej. Lewi! Uwaw, ġeġlana kħadot tajjat! Ebbis bisellu fuq il-bejt, imwaħħal ma jew jew tat-television, mawet la jġri issa, u għara kif ħadejnu jinqala minn hemm! Daddejjem xi waħda, m'hemmx li jaqlaq jinqalawlu ġwienaħ! Uuu, leri! Okej, ta. Irranġajt, tila l-eri? Tila l-eri. Nispera li ma weġġax. Il-ħin kollu jizzellet jew ma xi siġra, jew ma xi jarblu, jew ma xi gwazda robba. Biex joqgħod attent kif itim! Ili ngħidlu jien, issa vvinta li jilbes in-nuċċali tax-xemx ukoll. Nafsa aħjar jien. Aħjar, imma jien qatt ma rajt għasfur itir bin-nuċċali tax-xemx. Kosux, aqas jien. Ara jaħ nibdew l-istorja hi. Ok, jien vujiex l-istorja. Isma, inti l-bieraħ tiftakar li bdejna l-istorja ta' Buġi? Ta' Buġi? Il-kelb. Issa llum ħankomplu storja oħra minn ta' Buġi. U sabiħa bħal ta' Buġi? U żgur li sabiħa bħal ta' darba l-oħra bħal tal-bieraħ ta' Miki. Paj, tiftakar xi sima li kit tifla int? Ejja ta' żgur. Kemm int bravu? Għax l-ewwel ma kellix ħobbu l-iskola. U ma kellix ħbieb. U ma kellix ħbieb, imbagħad sabet ħafna ħbieb. Eżatt, għax imbagħad ġie Buġi bdejt jagħmilha kuraġġ. U bil-kuraġġ li għamilla rnexxiela tagħmel ħafna ħbieb. Wow. Imbagħad ħallejna lil Buġi jmur x'imkien ieħor u ħana naraw fejn se jmur illum. Mela ġej Buġi. Mela, hawn storja oħra ta' Buġi. Wow. Dan huwa Jake. Jake joqgħod mal-mama u l-papa u oħtu żgħira. Oħt Jake isimha Emma. Jake dejjem jiġġieled ma' Emma. Jake ma jkun irid lil ħadd jilgħab bil-ġugarelli tiegħu
Erba, il-mama ġabet żewġ pupazzi. Wieħed għal Jake u ieħor għal Emma. Darba waħda, meta Emma kienet marret torqod, Jake sema vuċi. Jake, ejja ħa nilagħbu. Jake induna li l-pupazz ta' Emma kienet jitkellem u issa kien sar kelb ta' veru. Mela vera kien pupazz? Mela sewa qalet il-mama ta' Niki? Eżatt. U x'kien jismu dan il-pupazz? Buġġi. Buġġi. Jien jisimni Buġġi. Trid nilagħbu flimkien? Buġġi u Jake bdew jipinġu flimkien. Emma qamet u ridet tpinġi ma' Jake u Buġġi. Jake ma ridx li Emma tuża l-kuluri tiegħu. Buġġi waqaf jilgħab ma' Jake. U Jake baqa' jpinġi waħdu. Emma ġabet il-kuluri tagħha u tat ftit lil Buġġi. Bdew jieħdu gost ipinġu flimkien. Issa Jake ma kienx ferħan. Arfe, għad Buġġi tagħha? Le, għax ma kienx iħobb minn joqgħod jużalu l-ġugarelli tiegħu. Wara ftit, Jake induna li hekk taqsam l-affarijiet aktar tieħu gost. Jake mar iġib il-karozzi, waħda lih u waħda għal Buġġi. Buġġi staqsa, għandek karozza għal Emma? Jake mar iġib karozza oħra u tal il-Emma. Issa bdew jilagħbu kollha flimkien bil-karozzi ta' Jake. Jake kien ferħan. Ġi żurhom il-ħabib tagħhom li hemm. Buġġi qal lil Jake, ġib karozza oħra ħalli jilgħab magħna li hemm ukoll. U hekk għamel. Jake ħalla lil Liam jilgħab bil-karozzi tiegħu ukoll. Liam, Jake, Emma u Buġġi bdew jilagħbu kollha flimkien bil-ġugarelli ta' Jake. Liam kellu ftit ġugarelli tiegħu u anki qassam kollox. Jake induna illi meta taqsam ikollok aktar ġugarelli. Meta mar l-iskola, Jake beda jqassam il-ġugarelli tiegħu mal-ħbieb. Jake beda jieħu gost jilgħab ma' aktar tfal u b'aktar ġugarelli. Wow. Jake beda jqassam anki l-ikel. U sħabu bdew jaqsmu l-ikel tagħhom ukoll. Buġġi kien kuntent ħafna. Jake issa jifhem li hija ħaġa sabiħa li taqsam l-affarijiet ma' kulħadd. Issa seta' jmur jgħin tifel jew tifla oħra Buġġi. Tajt, Buġġi se jiġi għandek. Min jaf? Kien kienet storja ħelwa din? Taf, kemm nixtieq u jiġi għandi issa. Veru ta'? Għax issa taqbadni kurzita. Imma ta'? Għax nasibda Buġġi jaf xogħlu sewwa qisu. Hekk qisu hux vera. Lil-Mikki l-bieraħ jiena tagħmel ħafna ħbieb ġodda biex ma tibqax waħida. U lil-ħabib tagħna llum. Il-Jake! Il-Jake! Għalmu li tittaqsam l-affarijiet mal-oħrajn. Mhux kollox waħdek għalik biss. Mhux tal-li qasam it-tojs, tal-li qasam li kellu kol. Eżatt, u b'hekk kellu ħafna aktar ħbieb għax ġi jilgħab miegħu Liam, ġi toħtu tilgħab miegħu Emma wkoll. Għax meta ma tkunx taqsam it-tojs ma' ħadd ieħor, mbagħad tkun soppew. Eżatt. Soppew, kulħadd jibda jwaw bek. Daqsekku. Kemm ħaġa sabiħa u ġvera li naqsmu l-affarijiet ma' ħadd ieħor, nixxerjaw. Veru, għandu raġun Buġġi ħanajdlek. Hekka nibda nagħmel l-iskola, nibda naqsam li kellu kol. Ma' importanti li kollok biżejjed, eh? Imma mbagħad turni ħadd ieħor ukoll. Tkun ħaġa sabiħa, pereżempju inti tista' tagħti biċċa mill-ħobs forsi lil xi ħadd li m'għandux, forsi jkun nisieħ, jew xi frotta.
Idea tajba. Mhux veru. Jew ikollok pereżempju xi ġibiċċa ċikkulata. Mhux portah biha. U tikola waħdek. Ċikkulata. Ih, bil-ħaq tfakkarni kelli dak il-kejk qiegħed fil-forn. Hi, insejtu naħseb. Taġi x'inhu? Għajli. Taġi x'inhu? Taċ-ċikkulata. Xi. Jisbiċċa kif issemilu ċ-ċikkulata. Hello, Pixisu! Hello, Harry, kif inti? Għadni nasal mill-iskola, għax il-lum domna naqra. Dom daqxej il-lum, mux kellek ħafna x'tagħmel. U l-lum kienet ġurnata speċjali, minħabba li hija l-ewwel ġimgħa tax-xahr. Il-lum għamilna qudiss. U ħsibna f'dawk illi ħallewna u qegħdin ħdejn il-bambin speċjalment anke x'ġenituri ta' tfal li jinsabu fil-klassi tiegħi. Però se ċ'idea veru sabiħa. U allura ddedikajna l-qudiesa għalihom. Però se tmija f'kemm tlabtu bil-qalb mellum. U dan ix-xahar huwa x-xahar ta' dawk illi m'għadhomx magħna wkoll. Eżatt, u nimmaġina li kontu ħafna flimkien. Tlabtu bil-qalb flimkien u naħseb li ħafna minnhom, ħafna meħbib tagħkom li kontu flimkien fil-kappella tal-iskola. Ftakartu f'dawk l-eżis illi forsi m'għadhomx magħna kif qatt inti li marru ħdej il-bambin. Ekku. Forsi xi mamma jew xi papà jew min jew xi ħabib tagħna. Jew xi aħwa jew xi tzijiet jew in-nanniet. Jew nanniet. Kulħadd għandu xi ħadtux vera. Daqsekku u tajjeb li niftakru fihom dejjem fit-talb tagħna. Imma mod speċjali kif qatt inti llum fil-quddiesa u x'vera. Ekku, bdejna x-xahar ta' Novembru l-ewwel ġimgħa tax-xahar u għamilna quddiesa sabiħa. Eżatt, x-xahar ta' Novembru jfakkarna ħafna. Beda vera jkellimna sabiħ. Eżatt, ħad gost. Aha. Mela ma qatx paċ illum. Le, illum vera qatt kwiet. Qatt kwiet. Imbagħad wara qudiesa t-tejċer ta' x'għaltilna. Eħe. Biex issa nibdew naħsbu, ħalli nagħmlu decorations tal-Christmas. U żgur, għax issa veru beda Novembru u malajr ibda l-gerbepe. Għaltilna rridu naġlu għax inkellna ma nlaħqux. Eżatt, u l-aħjar nibdew bil-mod, mhux fl-aħħar ġimgħa ta' Novembru mbagħad ejja kulħadd joħroġ il-kaxxi, kulħadd malajr hekk fejn ġej. It-tiċer qaltilna li jekk nistgħu nagħmlu pereżempju decorations tal-Christmas tree minn affarijiet riċiklati, nkunu qed ngħinu l-ambjent. Wow, kemm idea sabiħa! Proset! Mela hekk qaltilna. Idea veru sabiħa. Illi jekk nixtru xi affarijiet tal-Christmas, pereżempju jkunu f'xi pakketti tal-plastiku hekk, importanti li nisseparawhom. Importanti ħafna, eh? Mela. Illi niġbru kollox skont kif għandu jiġi riċiklat. Issa taf se nagħmel? Ħammuna nansib xi affarijiet li nistgħu li forsi s-soltu nkunu ħanarmu. Ħalli nagħmel id-decorations fil-klassi. Ih, proset, ħalli nibdew naħsbu. Tix niġi ntik daqqa tit, mela? Yes, please! Tajjeb ħafna, mela, aħna nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla ħalli nsa dan it-tant. Immur ngħin naqxejn il-ħeri, ħalli nibdew inlestu l-affarijiet, eh? U nibdew nippreparaw għall-Christmas. Wow, xi pjaċir! Happy weekend! Happy weekend! Ciao! Pixie Sue, where are you? Fejn Maula? Fejn? Where is everybody? Hello? Shuffle you down. Everybody left. Last tawni chance night, happy weekend. Shuffle you down. I was supposed to close the program today. My mother, Jordan, sent me here. She told me, go there to Puffeltown and close the program because it's Friday. Ħalli titgħallem. Anke l-aħbarijiet meta talaqhomux, jien naf xi jgħidu fl-aħħar. Jiena, Rebecca Portelli żammiet Abela, nagħlaq l-aħbarijiet tal-lum. Imbagħad nagħti rapport għat-tempu. Għandek un rapport għat-tempu jagħtu wara. Ma insomma, daw naqqas ċans ma tawni! X'kisra jaq! Intom għadkom hemm? Għadkom hemm naħseb. Knock knock! Ħalluni waħdi! Pixie Sue! Larry! Barry! Oh no!
I'm alone in Puffin Town. Memx tagħmel, mela sal-rottant nixtieq ilkom il-weekend mill-isbaħ. It-temp għal dan il-weekend se jkun pjuttost imsaħħab biftit ċita kultant, rieħ mill-punent tal-Majstral, il-baħar ħafif imbadbax għall-punent. Jiena Rebecca Zammit Portelli Abela De Pasquale, inselmilkom.